Minkejja li l-Parlament bħalissa u magħluq għal vaganzi tal-miliet, l-Oppożizzjoni Nazzjonalista tkompli bil-ħidma tagħha fost oħrajn billi tippreżenta aktar mozzjonijiet b'emendi għal avviżi legali imresqa mill-Gvern. Fl-aħħar jiem tal-2016, l-Oppożizzjoni resqet mozzjoni biex jiġi emendat l-avviż legali 404 tal-2016 li introduċa fost l-oħrajn ir-revoka b'mezzi elettroniċi tal-prokuri u l-mandati. Fil-mozzjoni prezentata mix-Shadow Minister għall-Ġustizzja Jason Azzopardi, mix-Shadow Minister għall-Ekonomija Claudio Grech u mill-kellima tal-Oppożizzjoni għall-IT Kristi De Bono, l-Oppożizzjoni qalet li qed tirrikonoxxi li l-għan wara l-avviż legali imressaq mill-Ministru tal-Ġustizzja Owen Bonnici u wieħed tajjeb. Madankollu din il-mozzjoni tinnota tħassib espress mill-Malta IT Law Association li mill-ewwel tkellmet dwar l-anomalija li nħolqot bl-avviż legali nnifsu. L-Oppożizzjoni qalet li wara li nnotat l-interess tal-pubbliku innoċenti biex ma jkunx espost għal danni jew ħsara bla bżonn u hekk kif lan u tajjeb resqet din il-mozzjoni b'emendi u mhux biex l-avviż legali jiġi mħassar.